Il-Ministru għall-Affarijiet Barranin u Ewropew il-Kummerċ Ian Borch laqa l-Deputat Prim-Ministru Ministru għall-Affarijiet Barranin u l-Integrazzjoni Ewropea tal-Moldova Niku Popescu. Huma ddiskutew diversi temi fosthom il-gwerra fl-Ukrajna u l-applikazzjoni tal-Moldova biex tissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Fistqarrija li tgħu lill-ġurnalisti fi tmiem il-laqgħa ta' bejniethom iż-żewġ ministri ħabru li f'pajjiżna llum ġie firmat Memorandum of Understanding bejn l-Akkademja Mediterranja l-Istudji Diplomatiċi MEDAK u l-Istitut Diplomatiku fil-Ministeru għall-Affarijiet Barranin u għall-Integrazzjoni tal-Moldova. Il-Ministru jimborċ innota l-impenn tal-Gvern tal-Moldova sabiex jagħmel ir-riformi meħtieġa sabiex meta jkun il-waqt il-pajjiż jissieħeb fl-Unjoni Ewropea. Mingħajr tiegħu id-Deputat Prim Ministru tal-Moldova semma relazzjonijiet tajbin li hemm bejn Malta u l-Moldova kemm bilateralment kif ukoll fil-fora internazzjonali u qal li hemm lok biex dawn ir-rabtiet ikomplu jintensifikaw.